Fl-okkażjoni tal-Pink October, il-Moviment Nisa Partit Nazzjonalista tal-attività fit-Tar Ċentrali fej permezz tagħha kompla jiżdied l-arfin dwar is-saħħa tal-mara b'mod partikolari l-arfin dwar il-kanċer tas-sider. Matul l-attività saru diskorsi minn Graziella Tard Previ, il-President tal-MMPN, fej spjegat l-għan ta' din l-attività u kif ukoll ix-xogħol li qed iwettaq il-Moviment tan-nisa biex tissaħħaħ il-politika għal-mara. Dwar din l-attività tkellimna ma' Mart, il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grek, Anne-Marie Grek, fej qaltilna aktar dwar l-importanzi li anki l-mara tieħu ħsieb il-benesseri tagħha. Kienet attività fejn naraw il-kura u s-saħħa mentali tal-mara. F'dan ix-xahar ta' Ottubru nitkellmu dwar il-kura tal-ġisem, b'mod partikolari il-sider. Tkellimna wkoll fuq il-mod prattiku ta' kif irridu nieħdu ħsieb il-well-being tal-mara, kemm irridu nsibu ħin f'ħajjitna, rridu nsibu ħin għalina, ħin illi forsi jidher diffiċli fil-ħajja tal-lum, però ma nistgħux naqtaw qalbna, rridu nippruvaw norganizzaw, nippjanaw il-ħin biex il-mara jkollha l-ħin għaliha, kemm biex tieħu ħsieb saħħitha u kemm biex tieħu ħsieb is-saħħa mentali tagħha. L-attività se tispiċċa b'mod iktar prattiku biex inkomplu nagħmlu dak kollu li fil-fatt tkellimna u se nagħmlu yoga session flimkien. Preżenti wkoll kien hemm qatt ta' esperti fil-qasam tas-saħħa fosthom id-Deputat Nazzjonalista Marija Degwara fejn tkellmu dwar kif wieħed jista' jippreveni l-kanċer tas-sider. Matul l-istess attività nġabret ukoll donazzjoni biex tkun ippreżentata lil Hospice Malta. Intant, aktar kmieni dan ix-xahar anke l-Partit Nazzjonalista ingħaqad mal-kampanja Pink October bid-Dar Ċentrali tal-Partit Nazzjonalista tinġtal b'lewn roża propju fix-xahar li huwa dedikat għall-arfin dwar il-kanċer tas-sider.